Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Insellmilkom u nilqakom il-programm ieħor Hemm Miktub. Infakkarkom li bħalissa qegħdin nistudjaw ir-rakkont ta' Korah li insibuh fil-ktieb tan-Numri 16, 17 u 18. U qegħdin naraw kif Korah li kien magħżul minn Alla biex ikun wieħed ukoll mill-mexxejja tal-popli Lut, għalkemm ir-rwol tiegħu kien differenti minn dak ta' Mosè u minn dak ta' Aron, naraw joħodha kontra Mosè u allura kien qed joħodha kontra Alla innifsu u lil Mosè kien qed jgħidlu jiena ma rridx nimxi warajk, jiena ma rridx nimxi fl-art fejn fiha ħadd toħodna inti, li bħalma nafu kienet l-art li Alla wieħed lill-poplu luri. Rajna wkoll fl-ewwel programm kif il-Knisja moderna llum qed timxi l-istess passi ta' Korah meta minn fuq il-pulpti tippriedka u tgħallem lin-nies li jkollha qudiemha u tgħidilhom li llum aħna m'għadniex aktar taħt il-liġi li Alla ta' lil Mosè. F'kelma waħda aħna m'għadniex aktar issa nagħmlu parti minn l-10 kmandamenti. Dana kien anke messaġġ gravi ħafna li għal min segwih fuq YouTube britkaħ Creflow Dollar li huwa parti mill-Knisja Pentekostali Karizmatika ħiedeġ minn ġewwa Rejma mal-Amerika. U dan huwa it-tagħlim li joħroġ minn din il-Knisja partikolari li hija waħda minn ħafna. Huwa tagħlim żbaljat, huwa tagħlim bl-ispirtu ta' Korah ġo fih u allura daw l-istess mexxejja ta' din il-Knisja hekk imsejħa moderna llum qegħdin bl-istess spirtu ta' Korah joħduha kontra Alla u qed jgħidulu aħna ma rridux nimxu wara l-kmandamenti tiegħek, aħna ma rridux nimxu wara l-liġi tiegħek, aħna ma rridux immorru fejn inti tittoħodna, imma aħna rridu nieħdu l-Knisja fejn aħna rridu noħduha. U kulħadd jaf il-mexxejja tal-Knisja moderna fejn iridu jieħdu l-Knisja tagħhom lejn l-eqreb bank li hemm maġenb il-Knisja. U għaldaqstant biex jagħmlu dan biex jilħqu l-qofol tagħhom iqarqu bin-nies li għandhom qudiemhom u biex jaqarqu bin-nies li għandhom qudiemhom jaslu anke biex jgħidu gideb bħalma rajna anke Korah idawwar il-kelma t'Alla kif jaqbel lilu biex seta' jiġbed in-nies warajh. Imma bħalma ħannaraw aktar il quddiem jew inkella jekk intom diġà qrajtu u nispera li diġà qrajtu Numri kapitlu 16, 17 u 18 ħataraw li dak li ħada kontra Alla x'ma rridx jimxi wara Mosè Alla erdu. U hekk se jiġri minn dawn l-istess nies, hekk se jiġri minn dawn l-istess knejjes li l-Alla qed jgħidulu aħna ma rridux nimxu wara l-liġi li inti tajt il-Mosè, ħadd tiġi ġurnata fejn Alla ser jaqridhom. Ħadd tiġi dik il-ġurnata fejn irdu nidhru quddiem il-Missier Etern, ħadd tiġi dik il-ġurnata fejn Jaxwa lil dawk li ma jridux jafu bil-kelma tiegħu ser jgħidilhom ittilqu minn qudiemi lilkom ma nafkomx, intom li ma mxejtux mal-liġi li jiena tajt lil Mosè. U għalaqna il-programm tagħna b'dik it-twissija li mhux qed nagħmluha aħna ma qegħdin nikwotaw xejn miktub fil-kelma t'Alla fil-kelma mqazza. Hija kelma mqazza tfisser hija kelma qaddisa, kelma isseparata, maqtuwa iddedikata għal Alla u nafu li Alla stess qalilna jiena Jehovah jiena ma nitbidilx Malakija kapitlu 3 vers 6, nafu wkoll fil-ktieb tal-Lut li hemm miktub illi il-kelma t'Alla Jaxwa il-Messija il-bieraħ illum u għadha l-istess għal dejjem. U dan jfisser illi jawġu kemm jawġu l-kelma t'Alla il-ħafna predikaturi li naraw fuq it-televiżjoni dal-ħafna televanġelisti li iktar moħħhom biex jitolbu l-flus milli biex jipritkaw il-kelma. Imma biex jitolbu l-flus idawru l-kelma kif jaqbel lilhom daw kollha qed jaħdmu għat-telfin tagħhom stess, tagħhom u tal-Knisja li jiddispjaċini qegħdin jimxu wara bniedem mhux wara il-kelma t'Alla. Anzi bil-maqlub meta tiltaqa' magħhom daw in-nies fit-toroq u jiġgħidulek għax blader inti għandek żball u tipprova torrihom kemm inti mixi fit-triq it-tajba jgħidulek imma li aħna lill-pastor nemmnu. Mela jekk inti titteqpa' temmen il-pastor nawguralek teqpa' timxi wara sal aħħar jiena m'għandix se niffollowjak, jiena ħa niffollowja il-kelma ta' Alla u l-mixja tiegħi jrid nimxija kollha skont kif qal l-Apostlu Pawlu skont dak li hemm miktub fil-kelma ta' Alla.
Biex niftħu il-programm tagħna irridu nsemmu kif jekk verament irridu nkunu qaddisa, illa li dak kien il-kmandament, tinsew xedna fl programm Alla għalinna kunu qaddisin bħalma jien qaddis għax jiena qaddis għalinna l-mulej, jekk verament irridu nkunu qaddisin, irridu nkunu maqtuwa, irridu nkunu isseparati, irridu nimxu mal-istess liġi li Alla tagħna li permezz tagħha se niġu ġġudikati. Aħna ħan niġu ġudikati, fuq ix se niġu ġudikati, jekk m'hemmx liġi, ma nistax niġi akkużat b'xejn, jekk m'hemmx liġi jiena ma ksibt l-ebda liġi. Mela jekk xi ħadd se jiġi ġudikat, se jiġi ġudikat għax hemm liġi. Allura rridu noqogħdu attenti li din il-liġi nkunu nafuha u rridu nimxu magħha. Prattikalment ma fiex daqshekk affarijiet tqal din il-liġi kull ma fiha 10 kmandamenti mhux 9, 10. U żgur li dawn l-10 kmandamenti nistgħu aħna nimxu magħhom. Li kieku ma nistgħux nimxu magħhom permezz tal-Ispirtu Santu dejjem kieku Alla ma kienx itihomna għax kien ikun Alla kattiv biex itina liġi li ma nistgħux nimxu magħha. Imma hija minħabba ir-rasibsa tal-poplu li l-poplu li għażel li ma jimxix ma' din il-liġi. Kristu imxija u Kristu għandu jkun l-eżempju tagħna wara irridu nimxu irridu nimxu il-mixja tagħna bħalma melu għandna nagħmlu aħna. Ma jfissirx li aħna ma nistgħux naqgħu. U hawnhekk fejn tidħol il-grazzja. Il-grazzja ma jfissirx li issa x'issa temmen balla għax issa inti qed talba ta' ġiex minuti fuq pulptu issa tista' tmur tagħmel it-tatus. Ma jfissirx li issa għax inti qed tittalba ta' ġiex minuti ta' salvazzjoni tista' tmur tiffornika mal-partner tiegħek jekk għadek ma żżewwiex. Ma jfissirx li tista' terġa' tmur lura tieħu droga u tixrob l-alkoħol. Inti issa tkun maqtuħ, tkun isseparat, timxi ma' dawk l-10 kmandamenti li mhumiex tqal biex timxi magħhom permezz tal-Ispirtu Santu dejjem. Ma tistax timxi u tipprogressa fil-qudusija tiegħek jekk ma timxix mal-kmandamenti kollha. L-10 huma inkluż ir-raba' wieħed li iżżomm is-sibt qaddis. Dan huwa l-qofol tal-argumenti kollha li aħna nitkellmu fuqhom. Illa għaliex għax il-mument li inti waqqajt ir-raba' kmandament, waqqajt l-10 kmandamenti. Illa għaliex bħalma nafu kif hemm miktub fit-Testament il-ġdid f'waħda mill-litri jekk inti tikser kmandament wieħed tkun ksirthom kollha. U l-mument li inti qed tgħid ir-raba' kmandament issa m'għadux jgħod, allura qed tgħid isma' l-liġi tal-Alla waqgħet u l-liġi tal-Alla m'għadix tgħod. Jiena nagħżel li nimxi wara il-kmandamenti. Jiena u dari nażlu li nservu lil mulej u mhux lil xi persuna. Fir-rakkont li suppost rajtu numri 16, 17 u 18 naraw żewġ riżultati differenti li joħorġu mill-qdusija. Naraw li l-qdusija tista' tkun l-essenza tal-fidi tagħna. X'jiġifieri? Jiġifieri meta inti timxi mal-liġi tal-Alla, Alla qed jara l-fidi tiegħek u anke l-poplu qed jara l-fidi tiegħek. Dan huwa l-istess dak li kiteb ġadbu fl-ittra tiegħu. Orini l-fidi tiegħek u jiena norik il-fidi tiegħi bl-emejjel. L-emejjel ma jfissirx li tmur toqgħod titried fuq in-nies u jixxejkjaw quddiemek dak li aħna nsejħulu kondolini spirit. Mhuwiex dak ix-xogħol li inti titturi biex turi l-fidi tiegħek. Ix-xogħol li inti tittamel biex turi l-fidi tiegħek x'inhi hija li timxi mal-kelma ta' Alla, li iżżomm il-kmandamenti tiegħu, li timxi magħhom, li tallimhom u tipprattikhom. Għax fl-aħħar mill-aħħar meta ħajrġa' jiġi Jaxua, il-kelmek tgħidilna meta jiġi Jaxua se jsib fidi, x'fidi, fiex. Il-fidi tagħna rridu norruha meta aħna nimxu mal-10 kmandamenti. Jekk meta jiġi Jaxua lilek mhux se jsibek timxi mal-10 kmandamenti, mhux se jsib fidi fik, imma ħajsib tagħlim tal-bniedem li inti għażilt li timxi warajha. Għalhekk qed naraw kif il-qdusija tista' tkun l-essenza tal-fidi tagħna. Permezz li aħna nimxu mal-kelma tal-Alla, permezz li aħna nimxu ma' dak li Alla ta' lil Mosè biex aħna nagħmlu, aħna nuru l-fidi tagħna. Jew inkella min-naħa l-oħra bħalma jiġri fil-Knisja moderna illum, il-qdusija tista' tagħmlek gburi, tista' tagħmlek arroganti u tista' tagħmlek elevat. Tidher li inti fuq ħaddieħor. Meta fil-fatt quddiem Alla kulħadd huwa ndaqs. Ma nogħdux ngħidu għax jiena pastor, għax jiena isqof, għax jiena papa, ma tagħmilx differenza għal Alla.
il-fattu li meta Koraħ u sħabu marru biex ikellmu l-Mosè u qalulu speċi għax aħna daqshekk quddiem il-mulej, Mosè niżel wiċċu fl-art qudiemhom. Kien qed jaċċetta il-fatt li aħna min jemmen fi Kristu, min jemmen falla u jimxi fi traqatu, aħna kollha indaqs f'għajnejn Alla. M'hemmx għax dak isqof, għax dak pastor, għax dak reverendu, għax dak doktor, għax dak bishop, m'hemmx minn dawn l-affarijiet quddiem Alla. Quddiem Alla jekk inti verament temmen fih u timxi fi triqatu, kulħadd huwa l-istess. Allura il-moment li inti issa qed tuża l-qdusija b'erq għall-akkwist tiegħek, issa qed titkabbar, qed tkun arroganti u qed tiġi elevat, qed televa lilek innifsek fuq ħadd ieħor. Dan huma ż-żewġ definizzjonijiet ta' x'tista' tkun il-qdusija. Waħda tista' tkun l-assenza tal-fidi tiegħek u l-oħra tista' tagħmlek gburi, tista' tagħmlek pastas u arroganti u taħseb li int elevat fuq ħadd ieħor. Il-mistoqsija toħroġ waħedha wara da kollu. Wara li maqdusija qiegħed timxi inti. Jiena wara li maqdusija irrid nimxi. U din hija l-mistoqsija importanti fir-rigward tal-qari li qed nitkellmu fuqu. Numri kapitlu 16, 17 u 18. Qiegħed inti timxi fil-qdusija li tfakrek falla u sabiex tagħmel l-affarijiet tiegħu, sabiex tagħmel il-kmandamenti tiegħu, għax dik bħal midnilkom fl-ewwel programm hija waħda mid-definizzjonijiet tal-kelma qdusija. Għedna li hemm żewġ definizzjonijiet differenti tal-kelma qdusija f'dan il-każ, hemm dik il-qdusija li tgħix ħajja qaddisa għax inti timxi wara il-kmandamenti li Alla tal-Mosè, jew inkella hemm definizzjoni oħra hija li kulħadd huwa maqtuħ, kulħadd huwa separat sabiex jagħmel ix-xogħol tiegħu fl-għalqa tal-mulej. F'dan il-każ irridu noqogħdu attenti li ma jiġrix bħalma qed jiġri llum fil-Knisja Moderna u x-xogħol li nkunu minn għalina qed nagħmlu għall-mulej lil aħna arroganti, lil aħna elevati fuq ħadd ieħor, nibdew nagħmlu l-aġenda tagħna u mhux l-aġenda tal-mulej u nibdew ngħidu issa l-kmandamenti m'għadhomx jgħoddu u nollu it-tablets tal-kmandamenti u mbagħad fl-istess ħin fl-istess nifs ngħidu li aħna m'għadniex taħt il-liġi. Dak jfisser between the lines tkun qed tgħid li aħna m'għandniex għalfejn nimxu mal-10 kmandamenti. Din hija dagħwa faħxija kontra l-Ispiritu Santu, dan huwa dak id-dnub li l-kelma tgħid isma' ma jinħafirx. Jekk inti twebbes rasek taqbad sabbat saqajk u tajt li l-liġi talla illum ma tixtod aħna maħniex marbutin bl-10 kmandamenti, dawk il-kreflow dora li l-famuż kreflow dora sejħilhom the Big Ten u qal isma' aħna m'għadniex marbutin magħhom. Din hija dagħwa li l-Ispiritu Santu ma jaħfirx. Illa jekk inti tgħix għal ħajja ta' dejjem, illum tittimxi ma' dawk il-kmandamenti. Fuq dawk inti ħad tiġi ġustifikat, fuq dawk inti ħad tiġi ikkundannat, fuq dawk inti ħad tiġi quddiem il-missieren quddiem l-imħallef u se jara inti fejn ksirt jew ma ksirtx. Ma dik il-linja rridu nimxu. Nerġa' ngħid, wara liema qdusija qiegħed timxi. Qiegħed timxi fil-qdusija li tfakrek falla sabiex tagħmel l-affarijiet tiegħu, sabiex tagħmel il-kmandamenti tiegħu. Jew inkella qed timxi fil-qdusija li ġġelek taħseb li inti fuq ħadd ieħor, mhux għax inti fuq ħadd ieħor, imma għax iġġelek taħseb li inti fuq ħadd ieħor. Dan huwa dak li talim li joħroġ meta naqraw dawn it-tliet paragrafi. Kien hemm nies li jażlu li jimxu wara dak li eleva lilu nnifsu fuq ħadd ieħor, wara Koraħ. Kien hemm ukoll min għażel li jimxi wara Mosè. Għaliex għax Mosè kien qed jimxi fit-triq il-ġusta, Mosè kien qed jimxi fil-liġi li Alla tah. Hija l-istess triq li aħna rridu nimxu warahom. Ħafna hekk imsejħa llum qaddisin fil-Knisja Moderna jażlu li jimxu wara Koraħ u mhux wara l-liġi ta' Mosè. Il-qdusija għandha tkun il-mira tagħna wkoll, dak l-iskop tagħna fil-ħajja. Illi nkunu qaddisin, nkunu maqtuwajn, nkunu isseparati għall-mulej, għal Alla. Ma jfissirx li kulħadd jikber fl-istess aspett ta' qdusija. Il-qdusija li nikber fiha jien mhix il-qdusija li tikber fiha inti. Lilek Alla tak rwol mod lili tani ieħor. L-istess jista' jingħad għal dawk kollha li huma tal-mulej.
Bħalma jdilkom fl-ewwel programm, il-mument li inti tgħid talba teġix minuti taħt il-pulptu mmexxi mill-mexxej li jkun priedka, jgħidulek issa il-mulej għandu pjan għalik u għandhom raġun vera sewwa jkunu qed jgħidu ta' il-mulej għandu pjan għalik. U il-pjan li għandu għalik mhuwiex bħalma għandu għall-ġar tiegħek, il-pjan li għandu għall-mara ma jfissirx li huwa għar-raġel. Il-pjan li għandu għat-tifel Alla ma jfissirx li huwa l-istess bħal tat-tifla. Kulħadd għandu il-pjan tiegħu. Kulħadd huwa maqtuħ isseparat biex jagħmel ix-xogħol tiegħu dak li Alla tah. Il-problema ebaw, meta aħna noħorġu minn dak ix-xogħol li Alla tagħna, u mbagħad nibdew nippritkaw, nibdew nagħmlu, nibdew immexxu l-aġenda tagħna, aġenda li nkunu tallimna fi knejjes barra minn Malta u anke llum il-ġurnata disgrazzjatament anke hawn Malta. Ma jfissirx li d-dusija tiegħi hija aħjar minn tiegħek. Dusija hija dusija. Jekk it-tnejn nagħmlu x-xogħol tal-mulej, ix-xogħol li qed nagħmel jien huwa importanti daqs li qed tagħmel int. Ix-xogħol li qed tagħmel int huwa importanti daqs li qed nagħmel jien għall-mulej. Forsi lili għażilni biex niġbed persuna waħda, u lilek għażlek biex tagħżel 100. L-importanti li inti tiġbor dak il-100 u jien niġbor dik il-waħda. Għax permessa dik il-waħda li niġbor jien, il-mulej jista' jelħaq kontinent imbagħad. Għax dak ikun ir-rwol tagħha. Qed taraw kif ma tagħmilx differenza fil-livell tax-xogħlijiet li Alla tagħna biex nagħmlu, ma l-importanti li nagħmlu x-xogħol li Alla tagħna u mhux ix-xogħol li aħna rridu nagħmlu biex nikbru aħna biex tikber iċ-ċerċ tagħna. Jekk kulħadd fi Kristu huwa qaddis, bħalma llum ħafna jgħidu aħna fi Kristu lkoll qaddisin il-koll aħwa, tajjeb, ejja ħanaqbel miegħek. Wara li ma qaddis ser nimxi jien llum. Jekk kulħadd huwa qaddis. Ħanimxi pereżempju wara Mosè jew wara Koraħ. Fil-Knisja Evanġelika llum insibu 40,000 denominazzjoni differenti. U wara li ma knisja jiena ħanimxi. Wara min se nimxi jiena. Illa għaliex minn 40,000 denominazzjoni żgur li hemm 39,999 illi huma ħżiena. Waħda hija tajba. Issa, wara min ħanimxi jien? Ħanimxi wara Mosè jew wara Koraħ. L-affarijiet daw li meta tarbel l-40,000 denominazzjoni ħarġin ħafna minnhom minn ġol Amerika, issib li l-ebda waħda minnhom ma qed tippridka ma qed tallem il-verità. Għaliex kollha jgħidu lillum il-liġi spiċċat. Ftit huma dawk il-knejjes li għadhom jimxu wara l-liġi tal-Alla u fl-istess ħin jemmnu li Jaxua huwa s-Salvatur u l-Messija, bħalma fil-fatt kienu jagħmlu fl-Atti tal-Apostli. Fl-Atti tal-Apostli kienu ħafna dawk in-nies, kienu ħafna dawk il-lut li kienu jimxu mal-liġi tal-Alla, u mbagħad meta semgħu l-Apostli jippritkaw, bdew jemmnu f'Jaxua il-Messija. Ma jfissirx li l-liġi ma baqgħux jipprattikawha. Ma jfissirx li ma baqgħux jimxu wara l-10 kmandamenti. Ma jfissirx li ma baqgħux ifaħħru u jitolbu lil Alla. Imkien. Dan huwa t-tagħlim erri li ħireġ mill-Knisja Moderna llum. Dan huwa l-ispirtu ta' Koraħ li hemm fil-Knisja Moderna llum. Meta nisimgħu dan kollu, naslu biex nistaqsu il-mistoqsija l-aktar importanti li hija kif ser nagħmlu biex insolvu daw il-problemi kollha fil-ġisem ta' Kristu, jekk nistgħu nsejħulu l-ġisem ta' Kristu. Kif nistgħu minn 40,000 denominazzjoni insolvu il-problema tad-differenzi li hemm fit-tagħlim li huma jgħallmu. L-answer it-tweġiba hija sempliċissima. Imma jiena naf li l-40,000 denominazzjoni din it-tweġiba ma jaċċettawhiex, inkluż knejjes hawn Malta. Inkluż knejjes hawn Malta. Imma isimgħu it-tweġiba kemm hi faċli ħasra u kemm hi differenti. X'għamel Mosè biex solva il-problema li kien hemm bejnu u bejn Koraħ? Sempliċi ħafna, l-kelma tgħidilna li Mosè ħalla fidejn Alla biex isolvi il-problema. U dak huwa messaġġ ieħor ta' dan il-qari ta' dawn 3 kapitli. Kif se insolvu il-konflitti fil-ġisem ta' Kristu mentre ma nafux li ma bniedem għandu il-pożizzjoni li jaf kollox? Irridu nagħmlu bħalma għamel Mosè. Inħallu fidejn Alla il-Missier.
U kif irridu nagħmlu hekk? Bħalma għednilkom fl-ewwel programm. Ħafna fil-Knisja moderna llum jippritkaw u jgħalmu li llum il-Knisja Evanġelika ħadet post Iżrael. Dan mhu veru xejn, dan huwa din hija gidba għal poter, din hija gidba li jgħidu biex jakkwistaw il-poter għaliex il-Knisja Evanġelika, il-Knisja moderna qatt ma ħadet post Iżrael. X'inhu r-rwol ta' Iżrael? Il-fera naturali. Ir-rwol ta' Iżrael fl-aħħar żminijiet huwa li jgħalmu l-kelma t'Alla lill-popli. Mela jekk inħallu f'idejn Alla biex isolvi din il-problema, li rridu nagħmlu huwa naraw it-tagħlim li joħroġ mill-kelma t'Alla li għandu l-poplu ludi. Sempliċissima, ħafna. Diġà rajnielkom fil-programm ieħor Iżajija kapitlu 2 vers 3 fejn jgħid li l-kelma toħroġ t'Alla toħroġ minn fuq il-muntanja Zion minn ġewwa Ġerusalemm. Ma toħroġ minn ġewwa Ruma fil-Vatikan, ma toħroġ minn ġewwa Rejma fl-Amerika, ma toħroġ minn ġewwa l-Ewropa, ma toħroġ minn ġewwa Żebbuġ. Toħroġ minn Iżrael, toħroġ minn Ġerusalemm, toħroġ minn fuq il-muntanja fejn il-mulej qal jiena nammar u poġġi jismi. U jekk il-kelma ħa toħroġ minn hemm, ifisser li l-kelma ħa toħroġ minn għand Alla. U Alla ma jista' qatt jgħid affarijiet bil-maqlub ta' dak li tagħna biex nistudjaw u nemmnu bil-mezz tal-fidi fil-kelma tiegħu. Inkella Alla mhuwiex Alla jekk jagħmel hekk. U dan huwa l-istess Alla li qed jippritkaw fil-Knisja moderna llum. Dan huwa l-ispirtu ta' koraħ li hemm jiġri llum fil-Knisja moderna. Meta jgħidu li Alla llum waqqaf il-liġi m'għandniex għalfejn nimxu wara l-liġi tiegħu, u għawek naqaw fl-izbal li għamel koraħ. Allura nedulu li l-mulej jisma' ma rridux nimxu wara ma seħna, ma rridux immorru fl-art imweda, aħna għandna l-art tagħna, aħna għandna l-post tagħna u fih rridu mmorru, għax hemm inħossuna kożi, hemmhekk inħossuna komdi. Mosè qed jgħidu lil koraħ, allu veru l kulħadd huwa qaddis, sakemm qed nimxu mal-kmandamenti dejjem. Mosè stess qallu lil koraħ qallu isma' jien għandi r-rwol tiegħi speċifikat, inti għandek tiegħek, jien għandi xogħli, inti għandek xogħolok. Ejja ħammorru int il-mulej, ħanaraw il-mulej il-min għażel biex imexxi dan il-poplu. U hawnhekk Mosè ħalla f'idejn Alla. Imma x'għamel qabel ħalla f'idejn Alla Mosè? Hemm xi ħaġa li Mosè għamel. U lillum għadu qed jagħmel permezz tal-kitbiet tiegħu. Jekk tmorru fil-ktib tan-Numri 16 vers 12 taqraw illi u Mosè bagħat isejjaħ lil Datan u lil Abriam u lil Eljab u jiġbu ma nitilgħux. X'qed naraw hawnhekk qed naraw il Mosè isejjaħ il daw li kienu qed jirrebellaw biex ikellimhom u daw għaliex il-qdusija tagħhom waslithom f'livell ta' supervja, f'livell ta' arroganza, f'livell fejn jaħsbu li huma elevati fuq ħadd ieħor f'dan il-każ fuq Mosè, għalulu le ta' ma niġux, m'għandniex interess nisimgħu int x'għandek x'tgħidilna, m'aħniex interessati nimxu warajk, m'aħniex interessati naslu fl-art imwiegħda. U l-istess il-Knisja moderna permezz tal-predikaturi u t-tagħlim li qed tagħlem illum, l-istess qed tagħmel bħal Datan u Abriam. U l-Alla qed tgħidlu le ma rridx nisma' x'għandu xi jgħid Mosè. Aħna għandna xi ngħidu aħna u tagħna ħanajdu. Dan huwa dak li qed joħroġ illum mill-Knisja moderna. U mbagħad meta inti tasal fil-punt fejn ma taqbilx ma dak li l-Knisja moderna qed tgħallem, bl-istess arroganza u bl-istess sieba x'huma jaħsbu li huma elevati, jgħidu lill-Knisja kollha biex lilek ma jkellmukx fejn jarawk, biex jaqtawk minn fuq Facebook u joħorġu jgħidu l-gideb fuqek minn fuq il-pulptu, fil-każ tiegħi anke seħħtuli iż-żwieġ tiegħi, jaħsbu li seħħtuli iż-żwieġ tiegħi għax jiena l-kelma tiegħi tajt illi dawk in-nies illi jgħidu li l-liġi t'Alla ma tix teżisti, Alla mhux se jisma' it-talb tagħhom għal daqstant jien għandi fidi kbira f'Alla li dik it-talba qatt ma waslet minn fuq dak il-pulptu partikolari. Imma biex norikom sa fejn il-Knisja moderna tasal illum biex tagħmel biex twettaq l-aġenda tagħha. Il-mument li inti tipprova tgħidilhom isma' aħna wara Mosè irridu nimxu u mhux wara Koraħ, jaraw kif jagħmlu biex jippruvaw joqtluk u jaqtawlek rasek. L-affari jgħu li u jippruvaw joqtluk u jordmuk.
L-affari qedaw illi aħna bħal żerrija, il-moment li inti tordomna, il-moment li inti titfinna, aħna nibdew nikbru. Dik l-istess ħamrija li inti tkun tfintna. Grazzi il-mulej ta' da kollu. Imma qed naraw kif il-Verakas tal-għama jmexxi l-għama għaliex kongregazzjonijiet sħaħ jisimgħu mill-mexxej tagħhom, jobdu minnhom akkost li qed jitilfu ċ-ċans li jisimgħu l-verità u jridu jirrispondu l-Alla għal fejthom il-verità u ma jridux jisimgħuha bħal nies partikolari għal qasjina naf tnej minnhom illi quddiem Alla qalu daw illi issa nidmu u m'għadhomx aktar fid-dnub. X'kien id-dnub tagħhom illi kienu qed jimxu fil-liġi ta' Alla. Dan huwa nies illi jgħidu lil mulej kellimhom każ partikolari persuna illi ġitanna tikbi u tedinna l-mulej kellimha Alla biex timxi wara l-liġi tiegħu, il-mument illi il-pastor tagħha sar jaf biha ra kif għamel u daw wara beżżaħħa bi skritturi b'erq ta' skritturi li huwa tkellem u din il-persuna partikolari issa qalet isma' jiena indimt. Issa m'għadniex aktar fid-dnub għax m'għadniex nimxi aktar mal-kelma t'Alla, imma qed taraw l-ironija, qed taraw dan it-tagħlim tal-Knisja Moderna llum fiex wassal il-poplu, qed niġħdu x'inhi l-verità. U bilkemm mhux qed naslu ngħidlu isma' jekk timxi mal-kelma t'Alla qed tagħmel dnub trid tindem. Titmur qudiem Alla u tgħidlu sorry ħfilla x'kont qed nimxi fil-kelma tiegħek. Ma tarax. Ma tarax u hawnhekk allura issa qed naraw mela l-ewwel kellna l-Koraħ u mbagħad kellna l-250 illi kellu miegħu bħala mexxejja u dawk il-250 mexxejja ma' Koraħ issa qed jiġbdu anke it-3000 l-oħra, anke qed jiġbdu il-kongregazzjoni warahom bit-tagħlim ta' bit-tagħlim żbaljat, bit-tagħlim illi qed jgħallmu l-aġenda tagħhom u mhux dak li qed tgħid il-kelma skont il-liġi li Alla ta' lil Mosè. U ma ninsewx li il-250 ruħ li marru wara Koraħ għedna diġà li daw kienu mexxejja, daw kienu nies li l-poplu kien jafhom, daw kienu nies li jagħmlu parti minn dak li jsejjaħlhom il-ġurnata it-tim pastorali, illi jgħin il-kappillan, jgħin l-isqof, jgħin il-qassiss, lill-patri, lill-pastor, tim pastorali. Jistgħu jkunu reliġjużi, jkunu lajċi. Imma jridu noqogħdu attenti. Illa li anke reliġjużi u anke lajċi qed ikunu imqarqa mill-mexxejja tagħhom. U Mosè fehma di. Mosè fehem li dawk il-250 kellhom ir-rwol tagħhom li Alla tom, imma Mosè kien jaf ukoll li daw issa ġew imqarqa. Għalhekk bata lihom biex ikellimhom, Mosè rid ipoġġihom fi triq dritta, jrid jgħidulhom isma' qed isimgħu in-naħa l-oħra tal-munita, imma qalulu le ma rridux nitilgħu u fil-verità dan huwa dak li jiġri meta inti titkellem il-verità u n-nies ma jkunux iridu jisimgħu, u meta tipprova titkellem magħhom jgħidulek le jiena l-pastor nemmen, għaliex għax ma jridux jisimgħu in-naħa l-oħra tal-munita għax jibżgħu illi l-mument li jaħdmu mal-verità jkollhom jibilgħu dak kollu li dejjem qalu. U għalhekk ngħid jien imsieken dawn in-nies li jridu jidhru quddiem Alla l-ġudizzju. Il-moment li Jaxua se jgħidilhom itilqu minn qudiemi, ma nafkomx, intom li rrifjutajtu, intom li ma mxejtux, intom li pritkajtu u waqqajtu il-liġi ta' Mosè, li Alla ta' lil Mosè. Ħafna qed jagħmlu. U għalhekk irridu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Għaliex il-moment li l-Alla ngħidulu ma rridux nimxu warajk, ma rridux nimxu wara l-kelma tiegħek, allura sax qed ngħidulu isma' aħna ma rridux immorru fl-art imwiegħda ta'. U jekk inti minn tridx tmur fl-art imwiegħda, kun naf li hemm xi mara tan-nar tistennik. L-għażla hija f'idejk. Fil-verità dawn il-250 ruħ u l-mexxejja li Mosè batalihom ma rridux jaċċettaw it-tmexxija ta' Mosè. L-istess bħalma qed tagħmel il-Knisja Moderna llum. Ma tiġ taċċetta it-tmexxija li Alla ta' lil Mosè. Kienu qed jgħidulhom ma rridux niġu warajk. L-istess bħalma qed jiġri llum. Fil-programm li jmiss inkomplu messaġġi oħrajn fuq dan it-tagħlim. Allum ħanifqu hawn. Jiena bħalma dejjem nidilkom ħabib tiegħi. Dejjem żommu l-kelma t'Alla f'idejkom, dejjem isimgħu u warblu waraw x'hemm miktub fil-kelma. Għad toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.
Dan il-programm ġie mwassalilkom bl-għajnuna tal-ħbib tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.